Il-Ministeru għall-Artijiet u l-Implementazzjoni tal-Programm Elettorali ippubblika l-konsultazzjoni pubblika dokument imsejjaħ Strateġija Nazzjonali għar-Riforma tas-Sistema tar-Reġistrazzjoni tal-Artijiet 2025-2035. Din l-istrateġija turi l-kuntest u l-prinċipi li għandhom jiggwidaw ir-rakkomandazzjonijiet biex is-sistema tar-reġistrazzjoni tal-artijiet f'Malta li taf il-bidu fis-snin 80 tiġi riformata. Din is-sistema rat xi żviluppi fis-snin 90 ma minn dakinhar l-hawn baqgħet fil-parti l-kbira tagħha ma nbidlitx. Kif spjega tajjeb il-Ministru responsabbli Stefan Zrinzo Azzoppardi, riformi proposti qed jimmiraw li jkollna sistema ta' reġistrazzjoni tal-art sigura li tagħti l-aqwa servizz lill-pubbliku in ġenerali. L-iskop huwa li nkomplu naġġornaw is-sistemi li bihom tiġi trasferita u reġistrata għall proprjetà u li naslu għal dak li jkun l-hekk imsejjaħ logbook ta' kull proprjetà f'pajjiżna. Dan jagħti aktar serħan il-moħħ lis-sidien, effiċjenza aktar kif jgħaddi t-titolu, iżda fuq kollox li s-sistema li nutilizzaw f'pajjiżna tkun waħda aktar adattata fiċ-ċirkostanzi tas-settur tal-proprjetà tal-lum. Waqt li kienet qed titħejja din l-istrateġija saru konsultazzjonijiet ma' stakeholders ewlenin fil-proċess ta' reġistrazzjoni tal-art fosthom il-Kunsill Notarili, il-Kamra tal-Periti, l-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi, l-Assoċjazzjoni tal-Bankieri, il-Banek Kummerċjali, l-Awtorità tal-Artijiet, il-Joint Office u l-FIAU. Il-Kap Eżekuttiv tal-Aġenzija Reġistrazzjoni tal-Artijiet Michel Piccinino innotat kif skont iċ-ċensimenti tal-2011 u l-2021 kien hemm tnaqqis fit-terraced houses u żieda fl-appartamenti jew penthouses, djar okkupati laħqu kważi 216,000, żieda ta' 41% f'10 snin. Saħqet kif ir-reġistrazzjoni ta' proprjetajiet u ipoteki fl-2010 kienu jammontaw għal kważi 8,000 u sa' Settembru ta' din is-sena laħqu l-10,400. Min-naħa l-oħra reġistrazzjoni ta' amministraturi ta' kondominji fl-2010 kienet laħaq il-134 iżda sa' Settembru li għadda dan tella l-aktar minn 1,400. Sistema għandna fil-pajjiż li qegħdin nagħmlu huwa li naġġornaw u nagħtu għodot aktar moderni ta' kif dan jista' jsir mod aktar faċli u li trasferimenti tal-proprjetà ikunu qed jiġu aktar iffaċilitati. Il-konsultazzjoni se tibqa' miftuħa sal-aħħar ta' frar li ġej bid-dokument li jista' jitnissel minn fuq is-sit consultation.gov.mt.